Il-ġurnali tal-ħadd huma ddominati mill-iskandlu tal-karti tal-identità u nuqqasijiet fis-sistema li waslu għal qtil ieħor ta' mara f'pajjiżna Nicolette Girxi. Iżda minkejja dan f'intervista ta' madwar 36 minuta fuq is-Super One, Roberta Bela għażel illi jinjora għal kollox dawn is-suġġetti li qed ikomplu jitfgħu dellikraħ fuq it-tmexxija tiegħu. Filwaqt illi kompla jtenni r-retorika ta' gvern li wettaq biżġid f'pajjiżna fejn semma s-sistema stabbilta u s-suppost sussidji fil-prezzijiet tad-dawl. Mingħajr ma indirizza l-kriżi tal-qtuħ tad-dawl illi għadha qed tolli rasa sa mis-sajf tas-sena li għaddiet u l-generators barra l-bib tal-familji Maltin u Għawċin. Filwaqt illi ftaħar dwar l-iskema stabbilta illi ħalliet ftit li xejn differenza fil-kontijiet tal-ikel tal-familji Maltin u Għawċin. Intant Roberta Bela reġa' għamel U-turn, fenomenu li huwa tant magħruf għalih. Din id-darba brabta mal-mudell ekonomiku, hekk kif lura f'Ottubru tal-2023 huwa kien iddikjara li pajjiżna m'għandux bżonn mudell ekonomiku ġdid. Minkejja dan surrealment matul l-intervista li saritlu huwa ammetta li l-mudell ekonomiku illi tant trid b'saħħa ikkawża ħafna kriżijiet fosthom l-infrastruttura tat-toroq u dik medika. U għaldaqstant issandu bżonn jimxi għal wieħed ibbażat fuq kwalità u mhux kwantità kif fil-verità ibbaża huwa stess. Babela saħansitra jitfixkel fi kliemu stess. U nenfasizza mhux il-qalba, mhux il-bidla, mhux modell ekonomiku ġdid. U rajnihom l-isfidi x'inhuma, ġifieri jġiblek pressjonijiet fuq l-infrastruttura tat-toroq, fuq l-infrastruttura medika. Iġib miegħu ċerta sfidi. Id-dilettanti illi qed jgħidu l-ekonomija ta' pajjiżna żbaljata u li jridu modell ekonomiku ġdid. Il-proċess li ninsabu fih bħalissa u li qbad neħftaw l-aħħar xhur ukoll huwa illi l-ekonomija tagħna nimmiraw aktar lejn il-kwantità lejn il-kwalità milli lejn il-kwantità. Il-Partit Nazzjonalista Unions u korpi kostitwiti ilhom għal dawn l-aħħar xhur jappellaw lill-Gvern għal tibdil ekonomiku. Roberta Bela li tul dawn l-aħħar xhur kollha għażel li jibqa' jwebbes rasu sakemm kien tard wisq.